Mument emozjonanti f'San Blas hekk kif il-Pulizija Mariano Bonello wara diversi xhur reġa' ngħaqad mal-kelb li kien miegħu fis-servizz. Il-kelb li sem Odin li fl-aħħar xhur irtira wara 8 snin ta' xogħol intensiv fit-taqsima tal-Bomb Disposal Unit tal-Pulizija biex illum il-ġurnata beda ħajja ġdida mar-residenti femminili ta' San Blas. Odin, kelb tat-tip Belgian Shepherd, kien ingħaqad mal-Korp tal-Pulizija fl-2015 meta kellu biss sentejn u tħarreġ mill-handler tiegħu Mariano Bonello. VIPs importanti, ta' meta kena il-ċogems, veri kena postijiet f-Stairs Valley fej ċertu VIPs. Aħna nis komuni ma jitlux imma aħna bħala konna nitlu postijiet li lebda nis ma daħlu. Mux bħal kamma ta' sodda ta' veri ċertu postijiet, veri jkunu enclosed dalina bis. Dal-kelb veri seta ramin kollox, veri morna postijiet li u kena ħafna summit, il-5+5 kena tamil kena Angela Merkel, kena ħafna veri, kellu esperienza twila ta' xogħol bħala vasta kena ħafna searches. Issa Odin qed jgħix ħajja kompletament differenti kif tispjegana l-kap ta' taqsima tan-nisa f'San Blas Deborah Farrugia. Odin fil-ħodu, joħroġ jagħmel ir-ronda tiegħu għall-bżonnijiet tiegħu ovvjament. Mbagħad jisu jimxu mal-istruttura ma' residenti fil-verità, ġifieri fejn jkunu residenti dejjem jimxu warajhom. Ovvjament hawnhekk mhux qed jaħdem, irtirat, so l-maġġoranza tal-ħin iktar fsit istet jaqla milli xogħol. Ħajja sempliċi ferm, iżda li tfisser ħafna residenti. Odin fisser ħafna residenti, infatti ħin kollu jieħdu ħsibu, jekk pereżempju marru x'imkien iridu joħduh magħhom, qed joffrilhom wens kbir lilhom. U ovvjament hija xi ħaġa li timlilhom daqsxejn iktar vojt fil-ħajja tagħhom hawn ġew. Il-preżenza ta' kelb kienet xi ħaġa li ħafna kienu ilhom jistennew. Dejjem hemmint li annimal jista' jkun vera terapeutiku għar-residenti. Jgħinhom ħafna anke fil-mod kif jirilassaw bil-mod tiegħu billi anke jagħmlulu pereżempju daqsxejn grooming, kultant, petting, jekk ħarġu mixja ħaduh magħhom, bis-saħħa tiegħu fil-ħodu qegħdin iqumu iktar kmieni biex imorru mixja. Jiġifieri mingħajr ma jafu Odin ġab ħafna ferħ u ħafna iktar serenità magħhom. Din l-intervista li għamilna f'San Blas kienet opportunità biex Mariano Bonello jerġa' jiltaqa' ma' Odin, mument emozjonanti ferm għal-jum it-tnejn. Tajta forsi ma jarafniex imma kif ġejt għabbes fuq jistu kien ilu ma jarani ma kif jagħmlek bniedem għandna għanijek u ma rridx inqala minn miegħi. U minkejja li jħoss nuqqas tiegħu, Mariano Bonello kuntent li Odin qed jgħix ħajja tajba. Happy kif għatlek qabel li għadu jagħti kontribut, baqa' jagħti servizz, mhux l-istess bħalma kien imma xorta baqa' jagħti servizz bħala kelb jista' jkun jgħin in-nies. Illum il-ġurnata Mariano Bonello għandu kelb ieħor tas-servizz, Enzo, illi għandu sentejn. Sandi lill-Enzo huwa tarat ta' Springer Spaniel, dak ġibni minn adoption u issa nittrenja biex jieħu post Odin eventwalment. Kristin Mamo għal Net News.